Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia f'dawn il-jiem qed jattendi għal laqgħa importanti tal-Kummissjoni Ewropea fi Brussell. Laqgħa li qed titratta waħda mill-ikbar preokkupazzjoni tal-Kummissjoni, jiġifieri il-qasam tax-xogħol. It-tema tal-konferenza hija impjiegi għall-Ewropa, il-politika dwar ix-xogħol. F'intervent li għamel, Anġlu Farrugia tkellem dwar kif mill-Oppożizzjoni il-Partit Laburista dejbit tfassil ta' politika biex fi żmien li ġej ikun żgurat il-ħolqien tax-xogħol. Id-deputat mexxej Laburista qal il-Partit Laburista se jkun minn ta' quddiem biex jgħin il dawk iż-żgħażagħ neqsin mit-taħriġ bażiku biex dawn ma jaqgħux lura u jiġu mbuttati għad-dinja tax-xogħol. Wera biċ-ċar li l-politika u l-viżjoni tagħna bħala Partit Laburista hija l-viżjoni tal-Unjoni Ewropea. U dan konferma anka il-Martin Schulz li huwa il-kapo gruppo tas-Soċjalisti fl-Ewropa u l-President tal-Kamra tal-Parlament tal-Ewropa li konferma li l-politika laburista hija tajba. Għal-konferenza mifruxa fuq 3 ijiem kien hemm diskorsi wkoll fost l-oħrajn tal-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso, il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz u l-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy.